Rodwa tajba l-lum 27 ta' Marzu, propju l-axar 2 ta' dan ix-xar. Nisper li kelkom tmim il-ġimgħa tajjeb, ovvjament issa nibdew ġimgħa ġdida. Rutina minna xogħol minna l-iskola u aħna senżommu l-appuntament tagħna magħkom. Il-biraħ rajna fil-fatt numru tal-lob tal-kwalifikazzjoni li għat-tazza tad-dinja Malta l-kemm wirja tajba tilfet ċorta bl-iskor ta' 3-1 kontra l-Slovakkja. Se nkunet naraw ukoll partit minn din il-logħba. Oħrajn internazzjonali fosthom ir-rebħa tal-Ingilterra kontra l-Litwanja bl-iskor ta' 2-2. Ħammorru l-ewwel biex naraw l-ewwel aġġornament tal-aħbarijiet it-temp l-isport u mbagħad nibdew bl-ewwel analiżi tal-ġurnali tagħna llum. Żvelati aktar dettalji dwar l-iskandlu skema PagiPN. Issa kienet il-Malta Today li sostniet kif permezz tal-kumpanija tiegħu Media.link mill-2013 l-hawn il-Partit Nazzjonalista rċieva donazzjonijiet li qarbu sew lejn is-600,000 €. L-istess rapport żvela kif kien hemm kumpanija oħra li fis-sima nħarġu invoices mill-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista. Il-kumpanija ġib l-isem ta' Malta Healthcare Caterers, kumpanija li bħal Sky Gourmet mhijiex waħda li tirriklama fuq il-medji tax-xandir, għax din il-kumpanija ma tipprovdix is-servizzi tagħha lill-pubbliku ġenerali, iżda servi l-ikel fid-djar tal-anzjani u fl-isptarijiet. Fis-sarija l-Partit Nazzjonalista qal li l-aħħar dettalji żvelati huma biss gideb u li l-figuri nagħtaw lill-Malta Today minn Kastilja. Minnu fih l-editur tal-Malta Today Sejvi Balzan xejjen dan kollu meta fuq Twitter kiteb li bat messaġġ lil Simon Buzottil jinfurmah li l-figuri ma ġewx minn Kastilja u li l-Malta Today iżomm l-istorja tagħha. Għal dan irreaġixxa wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat. Jekk irid jitwemmen il-kap tal-oppożizzjoni, għażla waħda għandu jippubblika l-invoices folots illi għamel u li ordna hu. Redeemer Tezi Zazu ta' 21 sena minn raħal ġdid, tilef ħajtu traġikament war li tilef il-kontroll tal-Honda Civic li kien qed isuq fil-Marsa. Inċident li seħħ minn il-biraħ fil-għodu għall-ħabta ta' 8 fitri Aldo Moro. War l-inċident fuq il-post isejjed ambulanza biex tagħti l-ewwel għajnuna lill-vittma, iżda sfortunatament iżda żewġi ċertifikat mejjet fuq il-post. F'attività politika fiċ-Ċentru Laburista fiż-Żurrieq il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat irrimarka kif f'dawn l-aħħar 4 snin il-Gvern qassam il-ġid li nħoloq mingħajr ma żborsa lill-pajjiż. Iżda mkontrarju għal snin ta' qabel fejn il-pajjiż kien jonfoq dak li ma kellux. Fil-waqt li elenka l-kisbiet irrimarka li dawn waslu biex illum pajjiżna jinsaf sitwazzjoni xhieda li irrispettivament mid-daqs tal-pajjiż hija s-saħħa tal-idejat dik li tirbaħ. Għal dak li qal aktar kmieni din il-ġimgħa fil-Parlament il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenek Adami, il-mexxej Laburista kellu dan il-messaġġ. Jekk ħadd ieħor jaħseb li aħna ma neżistux il-poplu Malti waw xi ħajuri li dan il-Partit Laburista li dan il-moviment li bnejna madwarna mhux talli jeżisti talli ħajkompli jikber fix-xhur u fis-snin illi ġejjin biex jmexxi l-Malta il qudiem għal aktar suċċessi. Ġew inawgurati żewġ vannijiet bil-lifts li se jiġu użati mill-Aġenzija Support biex jagħtu servizz għal persuni b'diżabilità. Dan il-vannijiet huma l-ewwel 2 minn flotta li l-Aġenzija Support qed tippjana li jkollha, e kif lanuwa li jiġu mibdura l-vetturi kollha preżenti ma' oħrajn ġodda, aktar komdi u armati bl-aħħar teknoloġija, dak li għandu x'jaqsam ma' trasport u ċaqliet ta' persuni b'diżabilità. Il-vannijiet il-ġodda għandhom kapaċità ta' 17 persuna kull wieħed u se jintużaw f'Malta u kif ukoll f'Għawdex. Persuna tilfet ħajjita u 14 il-persuna oħra indarbu waqt sparatura li seħħet f'posta divertiment f'Ohio fl-Istati Uniti. Meta lanqas żewġ aggressuri kienu involuti waqt l-sparatura li seħħet għall-ħabta tas-sija tal-ħadd fil-għodu ħin Amerikan, diversi persuni qed isofru minn ġrieħi serji. Ninsabu f'nofs sitwazzjoni tal-biża' li seħħet f'posta divertiment fejn hemm diversi vittmi involuti, għal kelliema l-Pulizija f'Ohio, għalkemm s'issa ma jidhirx li l-motiv kien marbut ma' terrorizmu. Nilgħakom lura fl-istudio u qabel xejn naħseb tajjeb li nagħtu ħarsa lejn it-temp imbarra kif se jkun tul il-kumplament tal-ġurnata. Fil-fatt it-temp għallum mistenni jkun sabiħ il-viżibilità tajba wkoll, għandsin naraw it-basir
dettaljat. Mela, il-riħ jkun ħafif mil-vant, għal-grigal lokalment ħafif għal-moderat f'xi waqt jitlidur mit-tramuntana. L-ogħla temperatura, temperatura tkompla. Tkompli tola xi ftit mhux ħażin 20 grad l-inqas 13-il grad raġġi UV 7. Il-bahar ħafif l-imbagħad ftit li xejn temperatura tal-bahar 16-il grad Celsius. Naraw hemmhekk immaġni mill-isbaħ żgur li ħajruna nibdew immorru nomu ftit issa għalla volja temperatura tal-baħar għadha xi ftit kiesħa. Ukoll kif għadna l-bieraħ kien hemm il-lob mill-kwalifikazzjoni tal-World Cup meta rajna l-Malta jospitaw lill-Slovakkja fil-fatt jekk nistgħu naraw partijiet minn din il-logħba wkoll l-ewwel gowl tal-Slovakkja biex imbagħad Malta ġew lura u ġabu wkoll id-dros dan mbagħad ma kienx biżejjed biex l-Slovakki komplew javvanzaw u rebħu din il-logħba bl-iskor ta' 3-1 jekk nistgħu dalwaqt naraw il-gowl ta' Malta l-iskor jew Malta kien pass mill-isbaħ biex imbagħad faċilment hemmhekk dak kien naħseb wieħed mill-ftit gowls sa li Malta irnexxiela tiskurja matul din il-kompetizzjoni. L-Ingilterra wkoll rebħu bl-iskor ta' 2 b'xejn kontra l-Litwanja aktar qabel l-Italja nhar il-ġimgħa irnexxielhom jelbu l-Albanija wkoll bl-iskor ta' 2 b'xejn. Ħammorru issa biex nagħtu ħarsa lejn l-erba' ġurnali li għandna llum. Bonġu Alex. Bonġu Stefan, għadu tajba lilek u kull min qed isegwina. Nagħtu daqqa tajn malajr l-erba' ġurnali li għandna llum. Ħanibda mill-Orizzont. Fuq il-faċċa ta' quddiem għandna żewġ stejjer prinċipali flimkien ma' storja li tratt, storja li turi il-karozza ta' Żagħżugħ li sfortunatament propju jitlef f'ħajtu f'inċident fil-Marsa. Il-bieraħ infatti ridimer teżi Żagħżugħ ta' 21 sena mill-aħħar ġdid illi sfortunatament il-bieraħ tilef f'ħajtu f'dan l-inċident ikrah bil-karozza tiegħu. Min naħal oħra naraw li ġiet żvelata it-tieni kumpanija, Stefan, illi fuqha ħarġu invoices, ħarġu l-invoices mill-Partit Nazzjonalista, it-tieni kumpanija li manda ebda bżonn tirriklama x'din hija propju kumpanija li tipprovdi s-servizz ta' catering, tipprovdi liker għall-istarijiet, infatti il-kumpanija li għandha il-kuntratt tal-gvern, probabbilment iktar minn kuntratt wieħed fejn tissupplixxi propju liker lill-gvern. Infatti issa qed jgħidilna l-Orizzont il-Partit Nazzjonalista jinqabad f'gidba oħra dwar id-donazzjonijiet tiegħu mid-DB Group big sur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Dwar dan Alex inkun nitkellmu iktar tard matul il-programm, gidba fuq gidba ta' Simon Busuttil meta fil-fatt il-ġimgħa l-oħra staqsejna bħala ġurnalisti li Simon Busuttil jekk ġewx qed ċeduti somma ta' 500,000 għalna sulat assolutament li le u din hija invenzjoni tal-Partit Laburista. Jider li minn-mindu sar kap il-Malta Today il-bieraħ żvelat illi kienu stess illi talab biex jingħata donazzjonijiet u rċieva s-somma ta' 600,000 minn kemm ilu li sar kap u tal-Partit Nazzjonalista. Minaħa l-oħra rrappurtat ukoll fl-Orizzont il-fatt illi r-riċerka li għamlet il-ġurnal il-Kulħadd f'rapporti li ħareġ il-bieraħ li konfermat li Sky Gourmet qatt fil-verità ma reklamat mal-mezzi ta' xandir, mal-mezzi tal-istampa propju tal-Partit Nazzjonalista. Allura qed naraw iktar evidenza li propju qed toħroġ u kifet inti stess, Stefan, dan kollu qed jikkontradixxi dak li qed jgħid Simon Busuttil. Infatti il-bieraħ il-Prim Ministru flaqa li kellu f'diskussjoni politika fi Żurri semmija din il-fatt li Simon Busuttil ma jistax itwemmen għax hu stess qed jikdeb fuq id-donazzjonijiet li rċieva l-partit tiegħu stess mingħand id-DB Group u fl-istess ġimgħa fejn hu sa setra kien qed jgħid li mhu veru xejn li rċieva iktar minn jew madwar 500,000 euro. Fil-verità jidher is-somma fil-verità hija iktar minn hekk. Naraw ukoll fuq l-ewwel faċċa tal-Orizzont kif ġi imwaqqaf it-twaħħil ta' numru ta' bollards fil-raba ta' Għawdex, Viktorja, infatti l-qorti ta' Għawdex laqat mandat ta' inibizzjoni mresqa mill-bejja tal-Monti sabiex ma jitwaħlux fil-pjazza ta' Top ma jitwaħlux numru ta' bollards illi jidher li l-Kunsill Lokali immexxi mill-Sindku Samuel Azzopardi kienet jagħmlu propju biex ixekklu illi il-Monti jibqa' jintrama fejn
storikament issa ilu jarma l-ħafna u ħafna snin. Fuq il-paġna l-ġewwa, paġna 5 u paġna 6 irrapportat dak li kellhom xi jgħidu il-mexxejja politiċi l-bieraħ nibdew minn dak li qal il-Prim Ministru propju fiż-żurri. Prim Ministru l-bieraħ tkellem anke fuq dik li hija responsabilità soċjali u kif din iżżewġet mal-kompetenza fiskali xi ħaġa li l-Prim Ministru qal fil-passat ma kienitx issir, infatti gvernijiet nazzjonalisti kienu jgħidu li diffiċli biex ikollok responsabilità soċjali biex il-gvern allura jkollu jagħmel tajjeb għall-nuqqasijiet soċjali fil-pajjiż u minnaħa l-oħra iżomm il-finanzi fil-kontroll imma dik hija xi ħaġa li proprju dan il-gvern qiegħed jagħmel. Semma wkoll għan-numru ta' miżuri li kienu jgħidu qabel l-2013 li ma jistgħux iseħħu fosthom li child care centers ma jistgħux isiru, l-kontijiet ta' dawl tal-ilma ma jistgħux jorsu. Infatti dawn kollha kemm huma ġew proprju implementati f'dawn il-bailout, tafru l-bailout il-famuża bailout. Infatti din il-Prim Ministru sa ħafna l-bieraħ fuq ir-responsabilità fiskali fuq il-fatti li dal-gvern qed igabbar l-ekonomija u fl-istess ħin qed inaqqas id-dejn illi għamlu l-Partit Nazzjonalista tul is-snin. B'tali mod illi jgħaddi iż-żmien u l-ġenerazzjoni ġdida se tiret minn dan il-gvern mhux dejn imma possibilment finanzi verament stabli. Infatti jidher li ħankunu qed nagħlqu s-sena li għaddiet b'inqas minn 1% ta' deficit. Infatti jidher li dan huwa fost l-aqwa fl-Ewropa. Infatti il-Prim Ministru aċċenna li jekk qabel l-Ewropej u l-istituzzjonijiet Ewropej kienu jħarsu lejn pajjiżna f'dak li għandu x'aqsam mal-finanzi b'ċertu mod u b'ċertu lenti, illum irbaħna l-kredibilità għax propju qed inżommu mat-targets fiskali tagħna u allura dan ovvjament jawgura tajjeb mhux għall-Malta biss imma nintużaw saħansitra bħala eżempju ta' kif għandek tmexxi ekonomija tajba għall-bqija tal-Ewropa, xi ħaġa li wkoll semma il-Prim Ministru. Il-bieraħ aċċenna wkoll għal dak li qal il-Papa, fatti il-Papa Franġisku saħħa illi għandu jkun hemm, għandu tkun ir-responsabilità tal-politiċi li jaraw illi jinħoloq xogħol biżejjed għal kull min propju irid jaħdem u din hija xi ħaġa li tikkumpara tajjeb ferm propju ma' dak li qed isir f'pajjiżna. Minnaħa l-oħra l-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ ukoll indirizza attività politika fil-Mellieħa, il-Partit Nazzjonalista l-bieraħ il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal illi jrid ikun hemm prinċipju tal-istess paga għall-istess xogħol xi ħaġa illi m'għamlu xejn f'25 sena fuqha u propju dan il-gvern li beda jaħdem fuqha u hija xi ħaġa li diġà saret f'dak li għandu x'aqsam ma' dipartimenti u entitajiet kollha tal-gvern. U jgħid ukoll li skont hu hawn inqas serħan tal-moħħ u hawn iktar nies li mhux qed jgħixu fil-paċi u fis-sigurtà għax qed jibżgħu joħorġu minħabba li tisplodi xi karozza. Dawn huma partijiet siltiet mid-diskors ta' Simon Busuttil. Il-bieraħ jekk ikollna ngħaddu għall-aħħar paġna tal-Orizzont, rapport interessanti, Malta fost l-iktar postijiet favorevoli għal relokazzjoni tal-bankiera Ingliżi. Nafu li issa bil-Brexit hekk kif l-Ingilterra tkun qed proprju toħroġ mill-Unjoni Ewropea, jidher li numru ta' istituzzjonijiet fosthom anke bankijiet Ingliżi qed juru x-xewqa tagħhom li possibilment iċċaqalqu il-negozju tagħhom jmorru f'pajjiżi oħrajn Ewropej. U Malta tidher li qed tinteressa ħafna propju lil dawn il-bankiera Ingliżi għax propju toffri l-aqwa fatturi li jattiraw propju l dawn il-kumpaniji u dawn il-banek lejn pajjiżna. Ovvjament xi ħaġa li tawgura tajjeb għas-snin li ġejjin. Nadja l-Independent fuq il-faċċa ta' quddiem għandna żewġ stejjer prinċipali, storja li ħadet il-front page tal-Malta Today tgħidilna li flight tal-Air Malta il-bieraħ ġiet ritardata b'madwar 10 sigħat minħabba ċpar illi kien hemm Katania. Kif ukoll l-istorja oħra turi l-Independent issa qabdet dak li kienet jgħid Beppe Fenakadami fuq incident fejn jidher li numru ta' barranin qed ikollhom iktar minn ID card waħda. Dan li qed jiġri Stefan illi inti jekk ikollok ID card li t-tul tagħha hija ta' sena, min japplika qabel dik is-sena jidher li toħroġ ID card ġdida u l-antika tkun għadha għandu, allura effettivament ikun qed jidher li għandu iktar minn żewġ
ID cards, ovvjament hawnhekk l-independent qed tipprova tagħti krettu l-dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista tajjeb illi nindikaw li dawn huma kollha nies barranin illi mhumiex intitolati għal-vot, għal-kontrarju ta' dak li qed jgħid. Beppe fena kadam illi b'xi mod qed jgħid jew qed jinsinwa li l-gvern qed jagħmilha b'mod ħa ngħidu hekk mal-in biex joħorġu xi voti żejda. Kull tip ta' implikazzjoni biex tipprova. Imma fil-verità qed joħroġ anke ċar mir-rapport tal-Independent illum illi dawn fil-verità huma persuni barranin illi qed jinqabdu propju f'din is-sitwazzjoni anomala. Però jidher ukoll li Identity Malta għandha n-nies tagħha li qed jistudjaw propju din is-sitwazzjoni qed jaraw kif tista' tiġi indirizzata. Ħanaddi għat-Times, fuq it-Times għandek żewġ stejjer prinċipali fuq il-faċċata ta' quddiem. Jidher Stefan illi maqbuda anke llum fuq il-faċċata ta' quddiem tat-Times il-fatt li għawdex qed jitkellem is-CEO tal-Lukandira Awċin Joe Muscat illi isemmi il-fatt illi tiġi kostitwita assemblea reġjonali għal Għawdex illi tagħti anke ċertu autonomija ġdida lill-gżira. Awċija qed jagħmilha ċara li din l-assemblea reġjonali ma tieħux il-post tal-Ministeru mhuwiex il-ħsieb ta' dan iżda tiġbor fiha l-membri parlamentari kollha Awċin, is-sindki kollha Awċin kif ukoll numru ta' qdiet u soċjetajiet ċivili oħra importanti sabiex anke jittieħdu ċertu deċiżjonijiet strateġiċi għall-gżira Awċija. Infatti din hija xi ħaġa li qed tiġi enfasizzata maqbut ukoll dak li qal il-Prim Ministru fil-ġranet li għaddew li il-fatt li Għawdex imissa sa tieħu passi ġodda biex propju l-ekonomija Awċija tkompli tissaħħaħ fi snin li ġejjin. Ovvjament xi ħaġa interessanti, xi ħaġa ġdida, possibilment ħa narawha anke tiżvolġi fil-ġimgħat illi ġejjin. L-istorja l-oħra prinċipali li għandna llum fuq it-Times Stefanija ta' Ivan Kamilleri li qed ipprova ipinġi bħala xi ħaġa ħażina il-fatt illi l-gvern minn żmien għal żmien ikollu bżonn jimpjega in-nies, infatti jidher li hemm numru ta' vakanzi li jimplew b'mod regolari man-nies Ivan Kamilleri tikkritika il-fatt illi numru ta' persuni li għandhom isnajja bħal mechanics ma strudaxxi kaħħala. U ħaġan ta' jepli kollok kull strati ta' soċjetà tissib. Infatti lok l-istess rapport Stefan jgħid illi madwar 1000 ruħ kull sena itemmu l-impjieg tagħhom għall-gvern. U sindendi dawn jiġu replaced billi nies ġodda propju jitlu ma' servizz pubbliku jitlu ma' servizz ċivili. Ivan Kamilleri hawnhekk qed jinsinwa jew qed jipprova jagħti xi wieħed jifhem illi qed jitlu ħafna iktar nies minn kemm hemm bżonn. Infatti mbagħad min-naħa l-oħra meta ħa reazzjonijiet jidher illi n-numru ta' ħaddiema ma' ċivil meta mqabbel mal-numru ta' impjegati fis-settur privat effettivament qed jonqos. Għax meta tara inti kemm jaħdmu nies fis-servizz privat, fis-settur privat vis-a-vis fis-servizz pubbliku, id-differenza dejjem qed tikber. Allura iktar nies proporzjonalment qed jaħdmu fis-servizz privat. Fis-servizz pubbliku, skużani. Rapport ieħor li nsibu fuq it-Times fuq paġna 7, rapport li jitkellem minn Keith Mikallef dwar is-ser milbut il-pickpocketing illi jidher li żdied sew f'dan l-aħħar snin, infatti jidher li matul is-sena li għaddiet kien hemm irrappurtati madwar 2500 każ. L-iktar postijiet illi seħħ dan is-ser jidher li huwa l-Belt kif ukoll Paċevil. U jidher li qed jiġi assoċjat ma' gruppi ta' nies li ġejjin mill-East Block tal-Ewropa li b'mod organizzat jidher qed jagħmlu dan it-tip ta' ser. Infatti hawnhekk isir aċċenn għall-kampanja propju li saret mill-korp tal-Pulizija sabiex iktar nies joqogħdu attenti u x'għandhom jagħmlu sabiex jippruvaw jevitaw kemm jista' jkun li tinsterqilhom il-kartiera jew il-mobile propju mill-but tagħhom. Nalqu b'Nazzjon, Nazzjon illum fil-faċċata ta' quddiem ovvjament tikkwota dak li qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista u xi ħaġa naħseb din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista ħa jkun qed jiftaħar ħafna biha l-fatt
illi l-Partit Popolari Ewropew u l-Partit Nazzjonalista ħanidu hekk fuq livell Ewropew ħajkun qed jlaqa' delegazzjoni f'pajjiżna, illum in-nazzjoni tgħidilna li ħajjiġu għalija 2500 delegat illi kombinazzjoni huma 1000 persuna iktar minn kemm għalilna l-kap tal-Oppożizzjoni li ħajjiġu il-bieraħ proprju waqt id-diskors tiegħu. Infatti jekk ngħaddi fuq l-aħħar paġa ta' Nazzjoni jgħidilna li dal-Kungress ħajtlaqa' f'pajjiżna sabiex ifasslu il-futur tal-Unjoni Ewropea. Jiġifieri din hija l-ġimgħa hija importantissima, Stefan, għall-Partit Popolari Ewropew illi ħajissett jgħu il-futur tal-miljuni kollha li jgħixu fl-Unjoni Ewropea. Il-ġimgħa l-oħra fl-aħħar tal-ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni kellu attività simili l-Università suppost għaż-żgħażagħ kombinazzjoni konna qed nirrapportaw hemmhekk, iżda żgħażagħ kull ma kien hemm 5-6. Il-pija kienu nis veterani tal-partit u deputati biex ovvjament jipromovu lilhom infushom għall-elezzjoni ġifieri dal-kampanji ma nafx kemm qed jinżlu tajjeb. Perswas li Partit Nazzjonista din il-ġimgħa ħajenfasizza ħafna fuq dan fuq din il-laqgħa li ħajkollu l-Partit Popolari Ewropew biex Stefan jipprova jiddevja mill-attenzjoni kemm jista' jkun minn dak li n-nies qed jitkellmu fuq donazzjonijiet kbar, l-eluf kbar jidher madwar 600,000 euro illi rċieva l-Partit Nazzjonista ta' Simon Busuttil f'dawn l-aħħar 4 snin, l-onestà politika ta' Simon Busuttil qed issarraf f'dawk il-flus kollha li qed jirċievu mingħand il-kuntratturi, allura għandhom kull interess din il-ġimgħa li permezz ta' din l-attività jiddevjaw l-attenzjoni kemm jista' jkun u bdew saħan sitra minnhom stess bil-faċċata ta' quddiem tan-nazzjon. Ringrazzja li lek Alex Hamur reklami po emmek mi għajsejna għat il-ministru u anke deputat meċċej tal-Partit Laburista Chris Cardona kif ukoll l-avukat Sharlon Guder li propjament se kun qed niddiskutu dak li ġara politikament din il-ġimgħa u direzzjoni tal-gvern il-fejn sejra lejn l-aħħar xhur ta' din l-leġislatura. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Look at me, Thomas! Even here you have to bounce. Ċempel issa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Siete u sed, boy! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsil il-hairdresser tiegħek jew ċempel għal parir fuq 21 33 11 21. Il-Partit Laburista se jfakkar it-38 sena mill-Helsien ta' pajjiżna permezz ta' ċeremonja fi ħdan il-monument tal-Helsien f'Xatteres il-Bergu. Nhar il-Ħamis 30 ta' Marzu 2017 fis-6 ta' filgħaxija. Jattendi u jindirizza lil dawk preżenti il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Kulħadd huwa mistieden jattendi. Kemm ġi sabiħ hawnhekk. U x'differenza minn kif kien hawn qabel hekk għal tit-tajt? Jien ngħidlek ħaqu programm li jsiminaw.
Namlu l-programmi tagħna minn hawnhekk minn baċir numru 1 f'Bormla. U meta nagħmluha? Mhux nhar l-erba' li ġej. Nhar l-erba' 20 ta' Marzu lejliet l-attività li se ssir x'attirrisk. Iva ta' jum il-Helsin. Pjazza fi 6 u nofs. Arena din id-darba nagħmlu fi 8 u nofs ta' filgħaxija edizzjoni speċjali eżatt wara l-aħbarijiet. U allura ngħidu nisiġu wkoll. Mela jarawna minn hawnhekk ukoll mhux biss mit-televiżjoni. Jintaġobni l-idea, niltaqgħu mela. Simon Busutti l-falz jipriet kal-governanza iżda iwetta l-legalità. Jekk nistgħu naraw propju sit one.com.mt dak fil-fatt anke qal il-Prim Ministru Joseph Muscat il-bieraħ flimkien mal-Partit Laburista. Kif għadna fl-istudio miegħi il-Ministru Chris Cardona, bonġu Ministru, kif ukoll l-Avukat Sharon Guder. Bonġu. Mela dak li ġi żvelat il-bieraħ ma nafx jekk taqblux miegħi iżda jekk tkompli xi saħħaħ l-ajta ta' Simon Falz. Jiena naħseb li dak li ġi żvelat il-bieraħ partikolarment fil-ġurnali u anke mbagħad dak li kompla jiġi sostnut wara nofsinhar minkejja l-istqarrijiet tal-Partit Nazzjonalista, tikompli joħroġ ċar kemm Simon Busutti kien qiegħed jibni għajta li hu stess minn wara dar kulħadd u meta ma kien qiegħed jara ħadd kien qiegħed jagħmel bil-maqlub. Rridu niftakru li Simon Busutti matul daw l-aħħar 3-4 snin kien qiegħed jilgħaba tal-paladin ta' trasparenza u l-ben governanza. Imma li ma qalinniex Simon Busutti huwa li fl-ewwel okkażjoni li kellu tal-inqas dak li nafu sa issa huwa li Simon Busutti dak li ma setax jagħmel bil-regolament il-ġodda, bil-liġijiet il-ġodda fejn jidħol il-finanzjament tal-partiti kien qiegħed jipprova jagħmlu, l-Partit Nazzjonalista kien qiegħed jipprova jagħmlu permezz ta' il-kumpaniji sussidjarji tiegħu. Inna naċċe l-istorja hija tal-anqas dak li ġi rapportat mill-ġurnali illi il-Partit Nazzjonalista matul l-aħħar snin irċieva xejn inqas minn 600,000 euro donazzjonijiet illi huwa ampjament ċar illi bil-liġi l-ġdida tal-finanzjament tal-partiti ma kinux permessibli li jsiru għaliex din il-liġi tajlek illi donazzjonijiet ta' aktar minn 7,000 iridu jiġu reġistrati u donazzjonijiet ta' aktar minn 25,000 ma jistgħux jiġu aċċettati mill-partiti politiċi. U allura dak li l-Partit Nazzjonalista minħabba dan ir-reġim legali ġdid illi ddaħħal minn dan il-gvern għaliex il-Partit Nazzjonalista fejn jidħol il-liġi tal-finanzjament tal-partiti għamel snin illi prietka dwara imma ma għamel xejn dwara kien propju dan il-gvern illi introduċa dan ir-reġim legali ġdid. U allura dak illi b'din il-liġi il-Partit Nazzjonalista ma setax jagħmel għamlu minn wara dar kulħadd fejn minn għalih illi ma kien qiegħed jaraħ ħadd imma mbagħad il-falzita dak li jiġri meta tkun falz fil-politika dak li jiġri illi tinqabad sfortunatament minnar ma tkun ta' fl-iqbad. Ministru, sal-ġimgħa l-oħra stess, Simon Busutti qalilna li din hija invenzjoni tal-Partit Laburista li rċeva donazzjonijiet li laħqu il-500,000 euro. Issa sirna nafu li hemm 600,000 euro. Jinkwetak il-fatt li għandek kap tal-Oppożizzjoni li qed jaspira li ftit xhur oħra jkun Prim Ministru u jikdeb anke f'dawn l-affarijiet bażiċi. Naħseb li kienet fuq mistoqsija tiegħek stess fil-fatt meta kellu xi attività u inti saqsejtu fuq id-donazzjonijiet u eskludaw li mhux qal jista' jkun jew niċċekkja u nivverifika. Ma nikkonfermax. Qal u qal ma nikkonfermax li kien hemm dawn. Ġifieri anzi qal illi ma kienx hemm dawn id-donazzjonijiet, jiġifieri meta wieħed jara il-diskors tiegħu, enfasizza l-fatt li żgur ta' kif jagħmlu, żgur li ma mhuwiex il-każ. Meta mbagħad ħarġet din l-aħbar, jiena għall-ewwel kont bdejt ngħid imma jista' jkun l-istorja ħarġet li Moto Today, jista' jkun illi politiku illi qed imexxi partit illi kif qed inti qed jaspira li jkun fil-gvern iqarra jkun falz fuq affarijiet illi tant huma ovvji u jistgħu jiġu pruvati. U Saver Balzan, l-editor tal-Moto Today, iċċallenġa sfida lil Simon Busutti anka fuq is-sors għaliex hu rid jgħid u jagħtix jifhem illi dan kien xi sors intern mill-Partit Laburista. Meta Saver Balzan
sfida għallu sma għallu sur-kap tal-oppozizjoni. Din l-informazzjoni miex ġejja mill-Partit Laburista, din l-informazzjoni ġejja mill-sorsi tagħna, mill-sorsi tal-Motu Today. Jiġifieri all in all, jekk wieħed iħares lejn l-istorja, naħseb li joħorġu tliet fatturi. L-ewwel fattur jgħid kif qal Charlon, illi għandna kap tal-oppożizzjoni li huwa giddib, li huwa fals, illi jikdeb għaliex jinqabad frokna, jinqabad frokna dejjem minħabba forsi it-pat pitch tiegħu jew inkella il-kliem vojt illi hu jgħid, però indubjament huwa giddib huwa persuna falsa, politiku fals. Secondly, il-fatt illi ħadd ma jista' jinnega illi l-Partit Nazzjonalista irċiva donazzjonijiet fl-ammont ta' 600,000 euro u dawn ma kinux riklami għaliex inti ma tagħmilx riklam biex dbieħ il-betzun illi jingħata fuq l-Air Malta u inti ma tagħmilx riklam biex dbieħ is-soppa li tingħata San Vincenz de Paul. Jiġifieri dawn żgur li ma kinux commercial adverts. Dan huwa dak li qed nirreferu għalih. Eħe, insomma, ma xabax bil-bezzu naħseb li insomma, għani għafe. Iġviri, daw zgur illi ma kienux riklama. Inti t-reklama, inti t-reklama, xaħġa li t-ixtiq biħ. Inti t-reklama xaħġa li t-ixtiq illi kolla popolarità. Ma t-reklamax prodott illi jina taf xej fuq l-Air Malta, jow inkella. Ġospital. Dan ħareġ anke mill-kumpanija tal-bira. M'għandix għalfejn tagħmel reklamar. Inti titkellem fuq Sky Gourmet li hija kumpanija illi tipproduċi riklami, tipproduċi ikel għalfuq l-ajruplani u il-Motaker illi hija kumpanija illi tipproduċi ikel għall-isptarijiet, għall-postijiet illi jinħarġu b'tender mill-gvern biex inti tissupli. Jiġifieri inti riklami bħal daw żgur. Illi din hija kumpanija, żewġ kumpaniji li ma jagħmlux. It-tielet punt nara hawnhekk. It-tielet punt jirriżulta ċar ampju kif qal Charlon, illi l-Partit Nazzjonalista qed jikser b'mod sfaċċat il-liġi tal-finanzjamenti tal-partiti. Ma ninsewx minn fejn tlaqna. Tlaqna minn 25 sena ta' stennija. Kellhom il-deputat Nazzjonalist l-akiż minn Franco De Bono illi dam jeqret u jgħajjat u jwerżaq u jsabbat fil-Parlament biex tidħol il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mhux talli ma semgħux, talli xxutjawh il-barra mill-Partit Nazzjonalista. Tela l-Partit Laburista fil-Gvern, immedjatament beda jdaħħal il-liġijiet illi jagħtu governanza b'saħħitha li dan il-pajjiż bħal huwa l-whistleblower act, il-neħjiet tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi, il-finanzjament tal-partiti. Waqt il-liġi tal-finanzjament tal-partiti, il-Partit Nazzjonalista daħħal biżibilju emendi biex jibqa' jittrattieni minn għalih. Waqt l-istadju ta' kumitat fil-Parlament, għaddit il-liġi u kienu l-ewwel partit li kisra. U din hija xi ħaġa ovvjament, dawn it-tliet punti naħseb huma konstatati b'saħħa kbira, huma tliet punti li żgur ħadd ma jista' jiddubita huma qegħdin hemmhekk miktubin fuq il-ħajt u l-bieraħ Simon Busuttil ma rajtux jirreaġixxi. Fil-fatt Simon Busuttil għal xi ħaġa se nkunu qed naraw klip numru 6 ta' Simon Busuttil il-bieraħ li fid-dawl dan kollu Simon Busuttil jibqa' jara lilu nnifsu b'dan il-mod. Insegu. Partit illi huwa partit serju u illi lest joħroġ lill-pajjiżna ta' nies. Simon Busuttil qed jara sitwazzjoni mod ieħor però. Eħe, għaliex xi ġarlu, Stefan, u tantu politiku fals illi qed jemmellilu nnifsu, ovvjament, issa li ġaraw li inqabad fix-xibka ta' kideb tiegħu stess, u allura l-unika triq issa li għandu hi illi jibqa' jippretka jibqa' jirrepeti l-affarijiet illi qal fil-passat però b'aktar saħħassa. Ninnutaw il-bieraħ minn jara naqra l-istejjer ta' dak li kien qed jiġri fil-pajjiż fil-għodu ikollok ovvjament iż-żewġ mexxejja il-Prim Ministru li ndirizza lil-nies fiż-żurriq u l-kap tal-Oppożizzjoni li kellu attività fil-melliħa. U allura inti tista' twiezen dak li qalu żewġ mexxejja. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-ġid
dwar ix-xogħol, dwar kif il-pajjiż mexa il qudiem il-viżjoni tiegħu għal 5 snin ta' wara l-elezzjoni, il-fatt li f'din is-sena ħanibqgħu insaħħu l-ekonomija tal-pajjiż, ser nkun hemm iżjed investiment fil-pajjiż, iktar espansjoni, naqqasna t-taxxi, għamilna u ndirizzajna l-manifest elettorali b'mod konkret, b'mod b'saħħtu. Simon Busuttil minna l-oħra ma tkellimx fuq dan. Simon Busuttil tkellem fuq il-Partit Nazzjonalista kemm hu b'saħħtu l-Partit Nazzjonalista, kemm ħankunu gburin li nuru l-passaport kif ikun hemm Partit Nazzjonalista fil-Gvern għaliex għandu x'jaqsam dan ma dak li jtilġi fil-pajjiż. Hekk qal Simon Busuttil l-bieraħ. L-bieraħ qal illi bil-Partit Nazzjonalista ħankunu gburin nuru l-passaport Malti. Bħalli kieku inti toħroġ fit-triq u toqgħod tur il-passaport Malti lin-nies u lit-turisti li ġew ngħidlhom ara jiena Malti ra kemm jiena gburi. Jien daq l-innu tal-Partit Nazzjonalista xi ħaġa li kienet ilha ma ssir issa diversi xhur diversi snin. Jiġifieri tikkonferma Charlo li m'hemmx ċertu sens ta' dan kien rajna l-kwistjoni mal-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco fil-film li għaddew. Lura l-mistoqsija oriġinali tiegħek kieku kaw xi ħadd li mhux serju għall-kap tal-Oppożizzjoni. Sfortunatament il-Partit Nazzjonalista għandu nies, għandu esponenti minn tiegħu li jiena narhom esponenti seri, però l-isfortuna hija li Simon Busuttil mhuwiex u Beppe Fenakadami mhuwiex qed jagħtihom iċ-ċans biex jikkontribwixxu fil-Partit Nazzjonalista. Jiena l-ikbar dwejja tiegħi hija li Simon Busuttil m'għamilx il-bażiku li kien mistenni minnu li jagħmel. U ċoe il-Partit Nazzjonalista taħt Simon Busuttil kien mistenni li f'dawn it-tlieta erba' snin mhux biss isawwar policies ċari tal-li sabiex ikun jista' jiggverna jekk hemm il-darba l-poplu Maltu Għawċi jagħtih din ir-responsabilità, xi ħaġa illi sa issa huwa ampjament ċar illi ma saritx, anzi policies illi prova jibbotta il-qudiem kien huwa stess jew inkella membri minn tiegħu li kienu qegħdin jiksruha, eżempju il-każ klassiku tar-rapport dwar l-ambjent, għaliex dan huwa eżempju ieħor ta' falsità fil-politika fejn esponenti minn tiegħu shadow ministers kienu qegħdin jgħidu li bini f'Audit Z mhuwiex permessibbli li jsir għaliex taħt il-Partit Nazzjonalista Audit Z iż Audit Z, dan l-istess shadow minister ikun fost it-tim ristrett magħżul minn Simon Busuttil biex iħejji dan ir-rapport u mbagħad waqt li qed jikteb dan ir-rapport u stess bħala l-perit u l-mara bħala l-applikanta kienet imexxi l-qudiem applikazzjoni illi tikser jew inkella li ġġib fix-xejn il-rapport tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa wkoll eżempju klassiku ta' falsità fil-politika. Falsità fil-politika anke l-mod sa kif l-istess Simon Busuttil qed iġib ruħu mad-deputat mexxejn ieħor ma' Mario De Marco. Ma rridux ninsew illi dan kollu tfaċċa dan kollu il-każ tal-iskema skandli ta' pagi fil-Partit Nazzjonalista telat fuq l-agenda biex il-Partit Nazzjonalista jiddefendi lil Beppe Fenakadami minn mill-każ tal-Capital One. Illi kif nafu l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin kien hemm rapport tekniku sa issa aħna għadna ma nafux xi jgħid dan ir-rapport tekniku illi qed tkompli ssir aktar analiżi fuq it-tranzazzjonijiet ta' kif kienu qegħdin isiru. Dan huwa l-każ illi skatta il-każ tal-iskandlu tal-pagi tal-Partit Nazzjonalista għaliex fid-dadija flamat biex jiddefendi lil Beppe Fenakadami l-istess Simon Busuttil jattakka lil Mario De Marco. U allura għall-mistoqsija oriġinali tiegħek jekk hawn xi ħadd li mhux serju huwa Simon Busuttil. Fil-fatt kont ġej għal dan il-punt, is-soltu Simon Busuttil li kollu jieħu azzjonijiet għalkemm qatt maħa biex jiddefendi jinnaf lil Chris Sy, Jason Azzopardi, Tony Bezzina, Beppe Fenakadami, din id-darba qegħdi tiwieġeb għalih innifsu x'taħsbu li se tkun ir-responsabilità li se jieħu. Lej, jiena naħseb illi hemm tliet modi ta' kif inti tagħmel reazzjoni fil-politika. Ovvjament għandek il-kwistjoni illi tikkonferma dak li ġara, jew inkella tiċħat dak li ġara jew inkella tibqa' ma tajċejn fuqha. Konsistentament matul dawn l-aħħar erba' snin Simon Busuttil astjena minn ħafna deċiżjonijiet. Jiġifieri jekk wieħed jara dawk l-issues li kienu motivati politikament minn mill-minoranzi biex ngħidu hekk, Simon Busuttil konvenjentament ma jassoċjax ruħu magħhom. U kultant
kien hemm ukoll okkażjonijiet fejn ħalla dubji seri minħabba raġuni ta' astenzjoni tiegħu, però dik kien jieqfuha issa fuqha hemmhekk. Però f'dan il-każ partikolari, fuq Mario De Marco naħseb illi ma ħareġx il-fatt illi għandek kap illi jipproteġi il-viċi kap tiegħu. Meta kien hemm raġunijiet għalfejn kellu jiġi protett Mario De Marco, Mario De Marco ma għamel xejn ħażin, Mario De Marco bħala avukat id-ditta tiegħu tat servizzi lill-kumpanija illi hija kumpanija Maltija, illi hija kumpanija illi taħdem fil-kummerċ u parti mid-ditta ta' Mario De Marco tagħta konsulenza. Però il-kritika ħarġet mhux minn Partit Laburista, l-kritika għax di tajjeb li wieħed jgħidha, il-kritika fuq Mario De Marco ħarġet mill-organu tal-Partit Nazzjonalista stess. Jiġifieri dik hija l-insensittività ta' partit li jkun maqsum, li huwa partit li huwa mifrut, li mhux kapaċi jipproteġi ċerti persuni illi jimmilitaw fil-partit illi għandhom u jokkupaw kariga importanti ħafna. Meta fl-istess ħin kif fakkart inti stef, il-Partit Nazzjonalista ddefenda lil Toni Bezzina fuq il-każ tal-bini tal-ODZ lil Chris Said, ddefenda Giovanna De Bono. Għalkemm Giovanna De Bono illum il-ġurnata simbolikament mhijiex parti mill-grupp parlamentari tal-oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Però kulħadd jaf illi xorta waħda Simon Busuttil esprima ruħu għal darba dartin tlieta illi jiddispjaċi għal dak li ġra la Giovanna De Bono meta inti għandek skandlu bħal dak għaddej illum investigat mill-Pulizija u għatarit jiġi ġudikat mill-qorti. Two weights, two measures. Il-fatt illi inti għandek persuna illi tapplika double standards, il-fatt illi għandek persuna li lesta illi tikdeb, il-fatt li għandek persuna kap tal-oppożizzjoni bħal Simon Busuttil li huwa falz. Mela li minn din il-kontroversja għaddew iktar minn 4 snin ta' dan il-gvern, xorta waħda għad fadal forsi xi nies li dak li xtaqgħu l-aspirazzjonijiet tagħhom għadhom ma ntlaħqux. Dan il-gvern u l-Partit Laburista kif se jkun qed jaħdem biex jindirizza lil dawn il-persuni. Fil-qasir ħafna x'nifhem li wasalna biex nikkonkludu. Għaddew 4 snin, però kif qal il-Prim Ministru f'diskors fl-opinjoni tiegħu qed mill-aħħar diskors li kellu ġewwa l-gżira fl-Or fejhom il-gżira, baqa' snin twal oħra ta' tmexxija. Il-pjan ta' Joseph Muscat huwa pjan mifrux fuq 15 il-sena, pjan li skatta wara l-elezzjoni ġenerali tas-sena 2008 fejn minn hemmhekk ir-riforma biddel trasforma l-Partit Laburista għal moviment naturali, moviment li madwaru imbnew nies ta' opinjonijiet diversi, dan l-istess moviment li ġab l-akbar rebħa fl-istorja tal-akbar appoġġ fl-istorja lil din l-amministrazzjoni, dan l-istess moviment li ser ikun fuq qudiemnet biex jekk Alla jrid fl-elezzjoni ġenerali li mistiġi meta tiġi jerġa' jagħti rebħa lil dan il-partit. Partit li ħaqqu din ir-rebħa għaliex fl-aħħar 4 snin rajnieh qiegħed jittrasforma lill-pajjiż minn riżultati ekonomiċi li nistgħu ngħidu issorprendejna lil sħabna tal-Unjoni Ewropea għal pajjiż li issa rridu nġibuh mhux biss l-aqwa fl-Ewropa imma ngħid jien l-aqwa fid-dinja. Riformi soċjali kbar, kwistjonijiet li kienu ilhom pendenti snin. Il-bieraħ il-mexxej tal-Partit Laburista tkellem dwar il-kwistjoni tal-pulizija, l-overtime ħlasijiet tal-pulizija. Deċenju sħaħ, li il-pulizija kienu qegħdin jistennew dak li bidritt huwa tagħhom kellu tkun din l-amministrazzjoni, dan il-partit fil-gvern, li jġib fit-tmiema din il-kwistjoni, dawn il-ħlasijiet. Iva nifhem illi f'dawn l-erba' snin qatt hemm min qed iħossu l-parti tiegħu forsi għada ma ġietx issorvolata. Nifhem illi qatt hemm nies illi wara snin twal jimmilitaw fil-Partit Laburista forsi għadhom ma ħadux dak li ġenwinament kienu qed jistennew illi dak huwa dritt tagħhom illi jieħdu. Jiena l-appell tiegħi huwa illi fejn hemm dawn il-każijiet tiddejqux tersqu quddiem il-Partit Laburista hawnhekk għandha il-Chris Cardona mhux biss il-Ministru ma' wkoll deputat mexxej tal-Partit Laburista, jiena ngħid ħaġa. Illi huwa importanti li jkollna gvern b'saħħtu. Però daqs kemm huwa importanti li jkollna gvern b'saħħtu, daqs tant ieħor irridu naċċertaw ruħna li jkollna partit
b'saħħtu anka jekk aħna fil-Gvern. Għaliex wara kollox huwa l-partit b'saħħtu li jrid jagħti rebħa lill-partit biex ikun jista' jmexxi fil-Gvern. Kris, l-aħħar kummenti minn ħaddieħ dwar dan ir-rigward. Il-Prim Ministru l-bieraħ qal li matul dawn l-erba' snin sar ħafna xogħol, inkisbu ħafna riżultati, ma sarx kollox, sar ukoll ċertu żbalji li ftit minnhom kienu fi kliem il-Prim Ministru żgħar oħrajn kienu goffi, però meta tpoġġi kollox fil-kejl tal-miżin, dak li sar tajjeb jużbu' bil-bosta, dak li sar ħażin. Baqa ħafna xi jsir u dan ipoġġina f'sitwazzjoni issa lura li kif għadu kif qal Charlon, il-Parti Laburista jrid ikun motivatur, jrid ikun dak dik l-organizzazzjoni li tiġri fil-pajjiż biex tlaħħaq ma' xogħol jagħmel il-Gvern u tipproponi issa fix-xogħol li ġejjin il-mod ta' kif għandu jaħdem il-Gvern fil-ħames snin li ġejjin fil-leġislatura li ġejja. Bil-mandat il-ġdid jien m'għandix dubju illi se nkunu f'pożizzjoni illi nindirizzaw ukoll dawk il-challenges, dawk l-sfidi li ma rnexxilniex nagħlqu nindirizzaw matul dawn l-aħħar erba' snin, però indubbjament il-kejl qiegħed hemmhekk. In-nies mhumiex tfal illi m'għandhomx sens, it-nies huma persuni maturi, adulti li jafu jiġġudikaw, jafu jaraw it-tajjeb mill-ħażin, jafu u jifhmu illi illum qegħdin jgħixu ħafna ħjar milli kien jgħixu qabel u jien m'għandix dubju illi matul din is-sena li ġejja ser ikun hemm kisba ta' aktar riżultati kif ser ikun hemm din il-ġimgħa nfakkar illi se joħroġ ir-rapport fuq id-deficit tal-pajjiż. Meta qabel konna nistennew rapporti bħal dawn, il-pajjiż kien jifriża, kien jieqaf kompletament. Ħames sitt snin ilu kien ikonna sitwazzjoni ta' inċertezza kbira. Dil-ġimgħa ħajoħroġ ir-rapport fuq id-deficit u jien m'għandix dubju li se jkun rapport pożittiv li jirrakkomanda l-kisbiet li jagħmel il-Gvern ta' Joseph Muscat. Ringrazzja lilek Chris, lilek Sharon Hamura rikami qpaw hemmhekk magħna fl-istudio se jkollna atleti tal-kickboxing li se jkunu qed jikkompetu fl-Awstralja fil-fatt f'kompetizzjoni tant prestiġjuża. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Saqqijiet matrimonjali ta' kwalità superjuri, aktar lussużi bi prezzijiet fenomenali, kif ukoll bed frames bi prezzijiet li ma jitwemmnux. Look at me, Tommy! Even here you have to bounce. Ċempel issa fuq 21347122 jew 3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsiex, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siet OSS Boys. Are you sleeping in the bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Il-ħajja mhix perfetta, iżda xarek jista' jkun bil-prodotti tax-xar Cadus Professional. Afda sbuħija u s-saħħa ta' xarek bil-prodotti Cadus Professional għaliex xarek jistħoqlu l-aħjar. Staqsil il-hairdresser tiegħek jew ċempel għal parir fuq 21 33 11 21. Fin drama u mużika għall-kuleta. It-Teatru Manuel għall-kalendarju kulturali tiegħek. Għal iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanuel.com.mt. Siamo i
għada f-sejjaħtli se jiġi diskuss is-suġġett il-bniedem illum qed jgħix tipi differenti ta' skjavitu u x'inhu huma dawn l-iskjufitu. Mela kunu magħna għada fl-10 20 ta' filgħaxija dejjem fuq One. In altre parole, avvicinarsi alla vita di ciascuno. Intaqaw miħaj Paul Envela għal-program Better Living, kunnar ta' erba fil-ħamsa u nofsa fil-axija. Fadna qabel ir-riklami se nkun qed nittrattaw suġġett kompletament differenti meta mier fl-istudio jingħaqad Kita Zopardi nsellimlek Kit u bonġu kif ukoll Noel Merci għal huwa coach tal-kick boxing. Mela Kit, inti bażikament fl-età 24 sena se tkun qed tirrappreżenta l-Malta f'kompetizzjoni daqshekk prestiġjuża meta se tkun ukoll qed tiġġieled kontra wieħed ġellit mill-aqwa mill-Iżvezja x'hekk. Australia. Mill-Awstra kontra minn ħajt ġielet. Australian. Kontra Australian. X'waslek u xi preparamenti għaddejt minnhom biex tasal sa dan il-livell? Efemni qed nikkompeti regolari. Ħafna training intensiv kuljum f'dan il-livell professjonali. U nħossni onorat li ħammu nikkompeti f'dak il-kontinent bħala l-ewwel atleta. Bħala l-ewwel kickboxer li ħaj kompeti hemmhekk u nħoss nippreparata għaċ-challenge li ġejja, fehmt l-vera looking forward tal-esperjenza. Inti ġieli sifirt fil-passat u xejn fuq livell internazzjonali? Iva, f'Jonna li għadda morna Torino, ġo event kbir ukoll, ġo Tajbox Mania, rnexxilna niksbu rep hemmhekk u dik ir-rabħa boost jagħtni għall-kompetizzjonijiet bħal dawn. Fil-fatt hemmhekk qed naraw dik l-aħħar ġlida li kellek hemm jew? Ija. Kontra Andrej Rakariu, kien mir-Rumanija. Mela bħala coach inti l-livell jidher li huwa wieħed ol li naqra mhux ħażin. Malta jekk l-livell ola ħafna fil-kickboxing, jiġifieri inti l-ewwel darba li kompetu ġewwa l-Awstralja mhux anke apparti jekk anke fil-passat ikkompetejna anke pajjiżi oħrajn bħall-Ġappun ukoll, apparti f'ħafna pajjiżi oħrajn. Ġewwa l-Ewropa. Sa tliġmatilu kontu anke l-Iran, ġifi kelli atleta Christopher Roti li kompeta fil-Middle East ukoll, kienet l-ewwel darba wkoll għall-atleta Malti li kompeta ġewwa l-pajjiż. Ġifieri hija kickboxing qed jagħmel suċċess kbir u tidher fil-isem Malta ġifieri ma' ħafna pajjiż u ħafna kontinenti wkoll. U l-livell ta' Malta meta kumparat ma' pajjiżi oħra, kif sejrin? Għandna għandha l-pajjiż avolja żgħir naħseb. Min dejjem imment li atleti individwali anke f'sports oħrajn għandna xi ħaġa qwa minn anke dak il-pajjiżi kbar u kbar sew iktar minna li noffru xi ħaġa li anke mhux ġust nikkompetu jew nipparteċipaw ma anke nġibu suċċess għall-pajjiżna wkoll. So, nimmaġina li dawn l-atleti ovvjament ma jkunux full time ġifieri jew. Le wkoll, ġifieri bħal kien ġifieri għandu xogħol tiegħu personali wkoll. Imma kulħadd anzi jagħtu 100% tagħhom ovvjament wara x-xogħol kuljum jibqgħu jitrenjaw ġi u mokka qabel ix-xogħol biex jitrenjaw filgħodu wkoll biex qabel ma jmorru x-xogħol, jiġifieri kemm jista' jkun jipprova jkun professjonali ma l-ħajja tiegħu m'għandix il-lifestyle tiegħu m'għandix dik il-ċans biex ngħidlek biex ikun ta' iktar full time biex ngħidlek, imma xorta jitqies bħala professional fighter. Biex jikkompeti ma' atleti professjonali minn kull qasam. Ovvjament, kif da trid naħseb taħriġ kuljum kemm fiżiku, kemm taħriġ tal-ġlida nifisha. Ej, ovvjament, taħriġ għandu jkun kuljum għaliex l-atleti li għadin nikkompetu magħhom huma ta' livellu għal event. U l-livell kif għadni kemm libtien, livell professjonali, il-fighters nġilet magħhom kollha jitrenjaw darbtej kuljum u meta tkun qed tikkompeti magħhom tinduna fimt. Fida xogħolhom nimmaġina. Eżatt, tinduna x'tib ta' training ikollhom. Allura sek meta taf li għed f'dak il-livell sek bil-fors titaħdem u titrenja fimt. Kif qal Noel hawn biex xogħol sek ma tantx kun tista' hawn Malta, però fimni l-għadħanna f'dan il-livell irridu nsibu kif
nitrenjawhom għar two times a day biex naslu. Noel, mhux possibbli li l-atleti tagħna nġibuhom fuq dan il-livell professjonali nisimgħu f'ħafna sports ieħor f'Malta fejn għandna potenzjal iżda meta niġu għassijunhom mbagħad minħabba dik l-extra training li jkollhom u anke l-motivazzjoni żejda li jkollhom ma nispiċċaw. Sfortunatament vera kif qed tgħid inti u nixtieqha ġifieri, jien anke l-mekstej ġifieri appoġġ mill-medja dejjem kellna, wol diri, ma sax ingerger. Biss għandna ħossu li kon naqsi iktar mill-awtoritajiet bħala kif qed nitkellmu għandna suġġett li bħala tlieti bħal daw li issa jkunu jistgħu jikkonċentraw fuq oġġett wieħed, ġifieri maġan tmur xogħol u ma titmur mhux faċli u avolja aħna ġifieri għandna x-xogħol tagħna u xorta qed nagħmlu suċċess kbir ħseb u wara kieku jkun aktar fakultà biex ngħidlek ikunu 100% fuq l-isport li qegħdin nippratikaw. Għatli u koll li rappresentanti li tibatu ġeneralment ikunu mill-klabs u xek, ġifiri mux mit-tim ta' Malta, bazzikament. Ikunu mill-klabs u ħajna u koll, jitependi l-level ta' tal-atleta li dak, ġifiri ovvjament, ikollok atleta li huwa professjonali, ċerta ċertu level li ħaj kompeti ma' ovvjament ma' fighter, kif ħaj kollu ġifiri l-Australia, ħaj kompeti ma' fighter li huwa professjonali ta' level. Kumbazzjoni kun jomu baldakino u koll ġifiri. Jista jkun kien Malti. Għanna nittija u Malti. Ija ġo Melbourne. U ġifiri kif qed ngħid, voldiri tin ikunu 100% ġifieri kun ikunu trenjati sew, tifhem u kunu professjonali biex niġġieldu ma' daw it-tip ta' atleti. Bħala finanzjament nimmaġina ikolkom xi tip ta' sosten finanzjari. Ikoll invitations li ġifieri ovvjament ikun kollox jaħlas lest u plus jekk ġieli wkoll noħorġu aħna wkoll. Ġieli ikun sponsors wkoll, rid ngħid kollox. Mhux faċli, mhux daqshekk faċli, imma ovvjament jekk ikun ma jkunux daw in-nies u ikun dak l-appoġġ, ovvjament ma naslux sa fejn qed naslu. X'kemm qegħdin fil-klabb tagħkom li jippratikaw dan l-isport? Qatt passa għandi varjetà ta' età biex ngħidlek hemm tfal ġifieri żgħażagħ ħanka dak kważi resqolej 50 li ma jqtawx qalbhom u jitrenjaw, jiġifieri diri. Ġifieri xogħol mhux taż-żgħażagħ biss dan l-isport. Anzi jurġilu nisa ġifieri wkoll biex ngħidlek kollox. Kważi nisa jkun iktar mill-irġiel pratika. Ġieli inserta għandi klassi hekk. Le, ġifieri bħala sport il-kickboxing u mhux għandi biss madwar Malta kollha, għamel ħid kbira u apparti l-competitions fim għandek itik sodisfazzjon li tiggejna ħafna affarijiet, ġifieri bħala fitness u hekk jgħinek ħafna. Mela, kit minn ħadd jgħid l-isfidi l-kbar li tintaqa' magħhom apart li trid tlaħħaq max-xogħol bażikament u dan il-professjonaliżmu għax rridu ngħidlu wasalt f'livell professjonali li se tirrappreżenta l-Malta kontra ġelliet ieħor, però x'inhu huma l-isfidi ewlenin tiegħek? L-isfidi ewlenin. Naħseb bħala sponsorship u koll insib ta' għandna ġifieri sponsors, però naħseb jekk tkun qed ittieħ ħafna importanza l-isport fil-ħin tiegħek. Fimt. Mhux biżejjed qed tifhem, dak it-tip jekk inti qed tieħu l-ħin minn xogħolok biex tagħmel training. Nħoss li jekk ikun hemm iktar support, iktar l-atlet, iktar ħajkollu ħajkollu will biex jitrenja fim għal dak il-level. Kif qed ngħidlek hemmhekk l-atleti kif tkun qed tikkompeti magħhom training li kollhom ġo fihom. Ikollok potenzjal tkun aħjar minnhom hemmhekk imma training li kollhom ġo fihom on the long run fim ħaj joħorġu iktar superjuri. Allura training għandna bżonn fim biex naslu hemmhekk u kif qed ngħidu. Jista' jkun tieħu l-ħin mix-xogħol u hemmhekk ikollok bżonn ikoll daħal inkam mhux xina biss tanka sħabi l-oħrajn jiġifieri għax hemm għandi sħabi li jikkompetu bħali regolari u jitrenjaw l-istess training li nagħmel jien. Jiġifieri mhux qed nitkellem għalija biss in ġenerali. Konna bżonn inkam qed tifhem biex f'kollox ta' ġifieri biex nagħmlu kuraġġ għal iktar training u għal iktar ħin. No, l-kummenti konklusivi minn ħadd. Għada tuqgħu għandna ġurnata vjaġġar għall-Awstralja ġifieri. Tilgħu intu jew tkunu ktar tim? Jinu biss telgħin hija. Ġiet telgħin bħala grupp, fatt Mejju telgħin Poland ukoll bħala grupp ukoll biex nippreżentaw lil Malta. Xejn ġifieri jalla mollu tajjeb u fl-istess ħin tkun esperjenza
għalina, ġifiri, l-ewwel Malti għaj kompeti ġu kontinent kbir pal-Australia. Ovvjament, nawguralkom kull suċċess li tagħmlu isem tajjeb għal Malta. Qabel nagħlqu nixtieq nagħti ħarsa però lejn il-portal one.com.mt fejn qed tgħid li erba' rotot ġodda fl-iskeda ġdida tas-sajf tal-ajruport ta' Malta. L-iskeda tinkludi 87 rotta li erba' minnhom huma ġodda. Fil-fatt wara xitwa ta' sew impenjata l-ajruport internazzjonali ta' Malta tiħares il quddiem lejn il-ġranet ferm. Impenjati ta' sajf, tlieta minn dawn ir-rotot ser jiġu introdotti minn Wizz Air u ser jagħtu l-opportunità li l-passiġġieri vjaġġaw direttament lejn il-Polonja, Rumanija u Skopje anke fil-Maċedonja barra minn hekk. Il-linja tal-ajru ser tibda topera titjiriet mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta lejn Belgrad fis-Serbja rotta li qabel kienet offruta biss minn Air Serbja. Ġifieri daw kollha li qed taħsbu diġà fis-sajf hemm se jkollkom aktar alternattivi. Fejn tistgħu tmorru. Stefan Borċ, ningrazzjakom tal-li segwejtuna da Jessica Sultana, tingħaqad magħkom bejn is-7 u 8 ta' filgħodu, insellmilkom u l-ġurnata tajba.